20 fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Ansara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. Tliet temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-isfirtu tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija tar-Rożarju. Llum hija okkażjoni speċjali wkoll għax fuq xewqa tal-Papa Franġisku aħna qegħdin nissieħbu miegħu f'din il-ġurnata fit-talb u fis-sawm bl-intenzjoni li nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja. Kienet din ix-xewqa tal-Papa Franġisku propju għal din il-ġurnata u għalhekk kemm din il-quddiesa kif ukoll ir-Rożarju li ngħidu se noffruh propju għal paċi fid-dinja. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna trubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Sewwa fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu b'nek sar bniedem għat-talb tal-Verġi Mqazza Marija bil-passjoni tiegħu naslu fis-seb tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Galatin. Ħuti, jiena nistaġeb bikom kif daqshekk malajr tbettu minn min sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu lejn evanġelju ieħor. Mhux għax hemm xi evanġelju ieħor, imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu l-evanġelju ta' Kristu. Imma mqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema iħabbrilkom evanġelju ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna, ikun misħut. Bħalma ġajednilkom u ntenni ngħidilkom issa. Jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra għajr dak li ġa rċevejtu, ikun misħut.
Forsi jien qed infittex li jkunu jiġbuni l-bnedmin, jew qed infittex li jkun iġibni Alla. Qiegħed jiena nfittex li noġob lill-bnedmin, li kont għadni nfittex li noġob lill-bnedmin, ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Dan narrafkom ħuti. L-Evanġelju li ħabbartilkom jien mhuwiex Evanġelju tal-bnedmin. Għaliex jiena mhux minant bniedem irċevejtu jew tallimtu, imma kien irrivelat lili minn Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Irrotħajr lill-mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jtaxqu bihom. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Is-sewwa u l-ħaq emili deħ ta' min joqgħod fuqhom il-preċetti tiegħu. Imwettqa għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bagħad jifdil il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu. Qaddis u tal-biża' u ismu, għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab il-Ġesu staqsih mallem x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Qallu Ġesu fil-liġi x'hemm miktub int x'taqra fiha. U dak wieġeb int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha bil-qawwa tiegħek kollha b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu sewwa weġibt għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu u l-proxmu tiegħi minhu. U Ġesu reġa' qabad jgħidlu wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin. Dawn neżżawh biċruħ bis-swat u telqu u ħalluh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġemp u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u raħ, għadda minn mal-ġemp u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn wieħed Samaritan wasal ħdejh raħ u tħassru, resaq lejh, dawilu ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabatomlu u battellu fuq il-bima tiegħu waslu f'lukanda u ħassibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom il-tal-lukanda u qallu ħoħsibu. Jekk tom fuq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġibru ta' proxmu ma' dak li waqaf idej ħallelin. Min ħenna lieh wieġbu dak, qallu Ġesu mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U l-proxmu tiegħi minnu. Dina kienet it-tieni domanda li għamel il-Ġesu dan l-għaref fil-liġi kif naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa. L-ewwel kien staqsih x'jagħmel biex jiret il-ħajja ta' dejjem. U kienu stess li wieġeb għal dak li qal Ġesu,
illi inti għandek tħobb il-mulejalla tiegħek, qalbek kollha, bruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'moħħok kollu, u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Imma mbagħad għamel din id-domanda lil Ġesu, il-proxmu tiegħi min hu? Saħna forsi tinstema' stramba li tagħmel din domanda min hu l-proxmu, imma irridu niftakru li dak iż-żmien ma kienx daqshekk stramba li tistaqsi min hu l-proxmu, illa li għal ħafna nies kienu jifirdu n-nies dawk li huma magħna, dawk li huma kontrina, dawk li huma tar-reliġjon tagħna, dawk li mhumiex tar-reliġjon tagħna, dawk li huma tar-razza tagħna, dawk li mhumiex tar-razza tagħna. U għal ħafna il-proxmu kien ifisser dawk tagħna ta' ġewwa, mhux l-oħrajn. Meta għamel din mistoqsija lil Ġesu, Ġesu ma wieġibx din mistoqsija billi qallu isma' il-proxmu dawk li għandhom bżonn l-għajnuna. Seta' qallu hekk f'sentenza qasira. Imma qallu storja biex iwassal il-messaġġ ħafna aktar qawwi. Il għaliex f'din l-istorja l-parabola li aħna nafuha bħala tas-Samaritan it-tajjeb, m'hemm tlieta min-nies illi jgħaddu minn fejn wieħed illi spiċċa qabżu fuq il-ħallilin, biċċruh biswatu ħallew hemmhekk nofsu mejjed. Għadda l-qassis u għadda l-levita u għaw l-istess ħaġa fuqhom, għadda minn mal-ġemp u baqa' sejjer. Mela dat tnejn kellhom x'jagħmlu, kellhom ħafna xogħol, kellhom il-programm tagħhom, għaddew minn mal-ġemp u baqgħu għaddejjin. Imbagħad waqaf wieħed Samaritan u Ġesu jenfasizza min kien Samaritan, jiġifieri qas huwa wieħed tal-poplu Ludi, anzi dawn pjuttost kienu kontra xulxin, li wasal deħ innutaw bliema attenzjoni u bliema mħabba jieqaf dan, raħ tħassru, resaq leħ, dawwilu l-ġrieħi, mbagħad waslu wkoll f'lukanda u qal li tal-lukanda biex juħsibu u li jkun hemm bżonn imbagħad iħallasu. Araw kif Ġesu wieġeb mhux bit-tweġiba diretta ma b'din il-parabola li iwrid ċar xi fisser li inti tieqaf ma' minnu fil-bżonn. Imma li għamel Ġesu fil-fatt huwa li fil-waqt li d-domanda kienet il-proxmu tiegħi minnu. Ġesu lil dan l-għaref tal-liġi jgħidlu mur u kun inti proxmu għal ħaddieħor. Jiġifieri hemm differenza. Jekk tgħid il-proxmu tiegħi minnu inti qed tħares li n-nies madwarek u isek trid tagħżel minnhom. Imma li inti tagħmel lilek innifsek proxmu, ġifieri viċin ta' min qed ibati, dik hi li Ġesu jixtieq minna l-koll bħalma qal lil dan l-għaref tal-liġi. U għalhekk il-messaġġ huwa ċar li aħna għandna nfittxu li aħna nkunu proxmu għall-oħrajn, speċjalment għal dawk li huma fil-bżonn, b'xi bżonn ta' għajnuna, kemm dawk li jistaqsu, kemm dawk li ma jistaqsux imma tinduna li għandhom bżonn. Nek din il-parabola turina ħafna affarijiet importanti anke għal ħajja tagħna. L-ewwel nett noqogħdu attenti ħafna li ma nkunux indifferenti bħalma kienu dawk it-tnejn li għaddew l-ewwel darba minn uraw hemmhekk imma baqgħu għaddejjin. Li jekk hemm bżonn nieqfu
minn dak li qed nagħmlu, jew mill-programm tagħna, jew minn ħafna xogħol li għandna, jekk nindunaw li hemm ħtieġa xi ħadd għandu bżonn. Imbagħad turina wkoll bliema imħabba u attenzjoni das-Samaritan waqaf ma' dak li kien hemmhekk nofsu mejjed u dik turina li aħna meta ngħinu ma ngħinux minn fuq qalbna, ma ngħinu tassew minn qalbna b'imħabba sħiħa u bħalma għamel dan li mbagħad ħadu l-lukanda ikonna bżonn kultant fl-għajnuna li nagħtu nirreferu n-nies għand xi ħadd li jista' jħossibhom aktar, anki li jista' jagħti kura aktar speċjalizzata, u mbagħad aħna nagħmlu dan mhux biex naħslu jdejna, imma anzi biex tassew il-persuna fil-bżonn tirċievi l-aħjar. Dan huwa l-mod kif għandna aħna ngħinu minnu fil-bżonn. U minnu fil-bżonn ikun fejna kultant jew ngħaddu nindunaw b'xi ħadd. It-talba li nixtieq nagħmel għalina l-koll hija li aħna jkollna għajnina miftuħa dejjem għal dawk li huma fil-bżonn u nagħmlu ħilitna biex nieqfu ma' dawk li b'xi mod jew ieħor għaddejjin minn tbatija. Hemm talba sabiħa li ħafna minna nafuha, nixtieq nispiċċa anki biċċa minn din it-talba li tot ħafna għal dan il-messaġġ li qed jagħti Ġesu llum fil-Vanġelu. Tgħidlek, mulej, ejni ħalli ma mhux ngħaddi minn fejn xi ħadd. Bħarsa indifferenti, b'qalb magħluqa, bil-passi maġġel. Mulej ejni ħa nagħti każ mill-ewwel ta' dawk li jkunu qrib tiegħi, ejni naraf li dawk li jkunu mħassbin u mħawdin għamel inħoss hekk li nasal biex inseħħilhom qalbhom. Mulej jeħlissi minn innifsi biex ikun nista' nservik, biex ikun nista' nħobbok, biex jirnexxieli nisimek f'kull wieħed minn ħuti li int tlaqqani miegħu. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Llum f'din il-ġurnata li qed nitolbu ħafna għal paċi fid-dinja nitolbuk mulej biex tagħtina l-paċi biex tnissel fil-bnedmin ħsibijiet ta' paċi, ta' imħabba li l-oħrajn, u speċjalment nitolbuk għal dawk il-pajjiżi li qegħdin ibatu minn konflitti u ġlied u għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira llum tal-Madonna tar-Rożarju, nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu din it-talba sabiħa tar-Rożarju u tkun mezz kif tressaqna aktar lejk b'imħabba kbira permezz ta' Omna Marija nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk għal Papa flimkien ma' l-isfijiet u persuni oħra miġburin għas-sinodu f'Ruma, imma anke l-Arċisqof tagħna li qed jieħu sehem fis-sinodu. Nitolbuk mulej biex tkun esperjenza tas-sew ta' Knisja ħajja li permezz tas-sinodu taraf ukoll is-sinjali ta' żminijiet dak li inti qed issejjaħ l-Knisja għalih llum nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidra. Amen.
biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna l-misteru ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jistħoqulna l-wedit tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. U faħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nisret libel il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom inqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jsoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Henna lina l-kon nitolbu katilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jiena talilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħatija lina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu ħaresni ħatta dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna f'dan is-sagrament aħna nxandru il-mewt u l-qawmien ta' ibnek. Għatina li nissieħbu miegħu fit-tbatijietu biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u l-glorja u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal,
servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni Sepp, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta li napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni Sepp u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni Sepp qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Nissieħbu llum mal-Papa Franġisku u mat-talb qed isir fid-dinja kollha noffru dan ir-rożarju għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern
u ġenerawih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerawih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija
Imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi memlija murejmijak imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memrija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memrija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memrija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memrija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memrija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnatu li tefa. Lilek nitnidu aħna li nibku nofqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Messina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memrija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal-btana. Kristu il-qattal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben għanna li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ummalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni.
Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil l-Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqadde Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.